Il-kapitali tagħna għaddiet mir-rinaxximent, fis-sens li f'dawn l-aħħar snin għaddiet minn riġenerazzjoni sħiħa. Il-Belt Valletta ingħatat libsa li xirqilha mbagħad ta' proġetti ta' restawr tlestow u oħrajn għadhom għaddejjin biex ikomplu jsebħu l-belt. Fost il-proġetti kien hemm ir-restawr tal-faċċata ta' Kastilja u r-riġenerazzjoni tal-Pjazza Kastilja. Bi spiża ta' 1.6 miljun euro, Pjazza Kastilja saret spazju miftuħ. Pjazza oħra li ngħatat libsa ġdida kienet dik ta' Pjazza de Vallet. b'10 miljun euro minn fondi Ewropej, il-Gvern ħabbar ukoll restawr maġġuri fil-Palazz il-Belt. Restawr ieħor li huwa maqsum fuq 3 fażijiet beda fil-Konkatedral ta' San Ġwan, xogħol siwi qed isir anki fil-Mużew tal-Konkatedral. Il-Teatru Manuel, ġewra oħra fil-Belt, ġie restawrat fl-aħħar xhur. L-aktar teatru antik li għadu jiffunzjoni fid-dinja gawda minn investiment ta' kważi 2 miljun euro. Il-fortifikazzjonijiet li jdawru l-kapitali tagħna wkoll għaddew mir-restawr maġġuri. Il-Forti Sant'Irmu kienet waħda mill-fortifikazzjonijiet li gawdiet mir-restawr importanti. Il-proġett sewwa l-fuq minn 15 miljun euro fil-parti l-kbira mħallsa minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Dera mill-isbaħ ħadwa wkoll iswar fit-tela tal-Kurċifiss fil-Furjana li fl-aħħar 12 xahar sarlu intervent ta' restawr fuq medda ta' 4500 metru kwadru. Binja oħra restawrata u lissa saret l-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta hija dik li kienet il-Cafe Premier. Hawnhekk ix-xogħol sar b'dedikazzjoni mill-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr. Ix-xogħol dam għaddej sena u nofs, b'6 xhur minnhom jiffokaw fuq il-kxif tal-ħitan oriġinali. Faċċata ewlenija oħra fil-Belt Valletta tlestiet f'Settembru li għadda, Palazzo Ferreria, palazz li nbena lejn tmiem is-seklu 17 u li llum huwa magħruf ma' kulħadd minħabba r-rabta li għandu ma' loti tas-servizzi soċjali, ġie restawrat, speċjalment il-faċċata tal-palazz. Palazz ieħor li għadda mir-restawr estensiv kien dak ta' Palazzo Verdelin. Il-palazz mibni f'nofs is-seklu 17 fuq stil rokokko li bħalu f'pajjiżna ma tantx insibu jinsab fi triq l-Arċisqof Riplassa tal-Pulizija tal-Belt. Ftit aktar minn sentejn ilu dik li kienet fil-qalba ta' attività kolorita fi żmien l-Ingliżi, jiġifieri strada stretta, għaddiet minn xogħlijiet infrastrutturali kbar. Is-suq tal-Belt, binja oħra li kienet ilha snin li tħalliet fi stat ta' abbandun, ingħatat dera mill-isbaħ bin-nies mal-ewwel għalenija rħowla lejn din il-binja li nislet mhux ftit nostalġija fuq bosta. Lejlet li l-Belt Valletta rċiviet it-titlu prestiġjuż ta' Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura, id-daħla tal-Belt komplet tissebbaħ bl-inawgurazzjoni tal-Funtana ta' Tritoni li ġiet rinnovata u issa il-kapitali għandha daħla li xirqilha. Intant żewġ proġetti ta' restawr li għadhom għaddejjin hemm dik li kienet il-Kastellanija fejn illum hemm il-Ministeru tas-Saħħa u l-Berġa tal-Italja. Il-Berġa tal-Italja li nbniet ftit anqas minn 500 sena ilu bħalissa tiġi restawrata biex matul nofs din is-sena tilqa' fiha l-Mużew Nazzjonali tal-Arti li se jkun magħruf bħala Muża. Bla dubju dawn l-inizjattivi huma kullana ta' proġetti importanti li l-kapitali tagħna qed gawdi minnhom b'riġenerazzjoni li qed issir qed iġib ukoll żvilupp kulturali, soċjali u ekonomiku.